Onorevoli Segretarju Parlamentari, rispettabbli sindki, eżis kunsilliera. Huwa ta' pjaċir għalija llum illi nindirizza din il-laqgħa plenarja tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali. Niskuża ruħi li m'iniex qed fostkom, però qiegħed impenjat fuq xogħol barra minn xtutna, però ngħatajt l-opportunità illi xorta inwassal il-messaġġ tiegħi bħala kelliem tal-oppożizzjoni responsabbli mill-Gvern lokali, mill-Kunsilli lokali. Kif tafuni ħafna minnkom dan huwa suġġett tal-qalbi, suġġett li ħdimt fih għal 8 snin, 5 snin bħala sindku, 3 snin bħala viċi sindku fil-lokalità tiegħi tal-Mellieħa. Allura nħossni komdu nitkellem magħkom, niddiskuti magħkom biex iva intejbu wkoll minkejja li mill-oppożizzjoni il-ħajja tal-komunitajiet tagħna, il-ħajja tar-residenti tagħna li fl-aħħar mill-aħħar aħna nafu għaliex nemmnu illi meta inti qiegħed fil-Kunsill, meta inti qiegħed fil-politika u tagħmel użu mill-pożizzjoni tiegħek bla dubju qed hemmhekk biex tagħti servizz għal ġid komuni. Matul dawn l-aħħar xhur kelli l-opportunità li naħdem viċin mas-Segretarju Parlamentari u ħdimna u ddiskutejna b'intenzjonijiet ċari illi kemm jien kif ukoll l-Onorevoli Parnis irridu nibatu messaġġ pożittiv hemm barra illi iva minkejja illi ġejjin ukoll minn partiti politiċi differenti kapaċi naħdmu flimkien, kapaċi nagħtu l-kontribut tagħna biex intejbu il-ħajja tar-residenti tagħna. U hekk ippruvajna nagħmlu matul l-aħħar xhur. Jiena kelli diversi opportunitajiet fejn iltqajt mas-Segretarju Parlamentari u ddiskutejna anka bi ħsibijiet, b'idejat min-naħa tal-oppożizzjoni. Fl-aħħar ġranet kelli wkoll l-opportunità li niddiskuti mas-Segretarju Parlamentari anka emendi dwar l-infurzar illi se jkunu qegħdin jiġi diskussi fil-jiem illi ġejjin propju fil-Parlament. Mhux biss, però, se nkunu qegħdin nitkellmu, se nkunu qegħdin nagħtu l-kontribut tagħna biex hekk imsejħa riforma li se jkun qed jagħmel il-Gvern ikun hemm ukoll l-input tal-oppożizzjoni. Jiena nittama wkoll li mhux biss nitkellmu imma l-Gvern jisma' wkoll il-ħsibijiet, l-intenzjonijiet tagħna l-oppożizzjoni illi dak li se nkunu qegħdin nissuġġerixxu għax irridu l-ġid, għax irridu illi wkoll b'dover għax hekk titlob ir-responsabilità ta' partit fl-oppożizzjoni illi nikkontribwixxu. Però nittama wkoll li l-Gvern jisma' dak li nkunu qegħdin inresqu biex inkomplu ntejbu din ir-riforma propju lejliet il-25 sena mit-twaqqif tal-Kunsill Lokali. Dak li 25 sen ilu forsi kien esperiment, però l-ukoll naqblu intkom aħna ir-residenti li naħdmu viċin tagħhom illi l-esperjenza tal-Kunsill Lokali kienet waħda pożittiva. Però issa jridu nagħmlu qabża il-qudiem il għax fil-waqt li nemmnu illi tajjeb illi l-Kunsill Lokali jaħdmu għal ambjent aħjar, illi jkollna toroq aħjar, illi jkollna dawl adekwat, illi jkollna wkoll wesat abbandonati li niftħuhom lura għal pubbliku. Dan kollu ma tajjeb u tajjeb illi nibqgħu ninvestu fihom biex il-poplu ikompli jgħix ħajja aħjar. Però nemmnu bħala Partit Nazzjonalista illi jista' jridu nagħmlu qabża mill-adba il-ġewwa tar-residenti tagħna. Ħadd daqs il-kunsilliera ma nafu l-problemi reali u soċjali li kull belt u raħal f'pajjiżna qegħdin jgħaddu minnhom. Problemi bħal violenza domestika, il-bżonnijiet tal-anzjani tagħna, il-bżonnijiet tat-tfal tagħna, tal-persuni b'diżabilità. Jiena konvint illi l-Kunsill Lokali nistgħu nagħmlu qabża fil-ħidma tagħna billi nidħlu aktar issa wkoll fl-intimità tad-dar tan-nies, fil-intimità tal-familji tagħna biex hemmhekk ukoll naraw fejn nistgħu verament anka nagħmlu d-differenza mill-bieb il-ġewwa, mill-adba il-ġewwa. L-oppożizzjoni ser tkun hemm. L-oppożizzjoni se nkunu qegħdin nresqu proposti innovattivi, proposti li jkunu qegħdin itejbu l-livell ukoll tal-għejxin tal-familji tagħna. Jiena ma rridx intawal jiena nittama li kellkom laqa interessanti, jiena nawgura wkoll l-Assoċjazzjoni tal-Kunsill Lokali li tkompli taħdem fl-interess tal-Kunsill Lokali, inħallu l-politika partiġjana barra madwar il-mejda kapaċi nieħdu l-aħjar deċiżjonijiet, kapaċi nsibu l-aħjar soluzzjonijiet. Jiena nawgura li l-intenzjonijiet tajba li kien hemm fl-Assoċjazzjoni tal-Kunsill Lokali matul l-aħħar snin tkompli titjieb. Aħna bħala Partit Nazzjonalista nista' nagħti l-kelma illi se nkunu qegħdin nagħtu lid tal-ħbiberija, se nkunu qegħdin nagħtu l-kontribut tagħna biex ir-rwol veru propju tal-assoċjazzjoni ikun qed jilħaq l-iskop aħħari tiegħu. Naf li hemm l-elezzjoni ġejja, fil-ġart li ġejna ninnawgura illi wkoll ikun hemm elezzjoni sana, elezzjoni demokratika
biex allura mbagħad mill-għada tal-elezzjoni wieħed jibqa' jikkonċentra allura dwar x'inhu veru l-interess ta' kull kunsill lokali f'pajjiżna, ta' kull resident f'pajjiżna. Nieqaf hawnhekk mill-ġdid nawguralkom, nirringrazzjakom tal-li tajtuni l-opportunità li nwassal il-messaġġ tiegħi f'isem l-Oppożizzjoni u jalla illi nkomplu natu lil pajjiżna permezz tal-kunsill lokali dak li jixraq verament lil pajjiżna l-aqwa u l-aħjar. Inselmilkom.